F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Sara tat-tajba minna u ftit ħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil James Demek, artist u dizinjatur. James fl-aħħar edizzjoni tal-Malta Fashion Week ħalla lil kulħadd bla kliem meta ppreżenta kollezzjoni tiegħu li kienet kollha magħmula mill-karti. Min sempliċement karta, James bil-kapaċitajiet kreattivi tiegħu u bit-teknika ta' kif jitwi l-karti litteralment irnexxielu joħloq kollezzjoni sħiħa tal-biesi magħmulin mill-karti. Ħaniltaqgħu ma' James minna u ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time. Illum il-ġimgħa jibda l-aħħar weekend ta' Ottubru u llum jibda uffiċjalment il-weekend ta' Halloween. Min jaf kemm mintom, naqra effetti speċjali biex nidħlu fit-tema, min jaf kemm minnkom qegħdin għaddejjin bl-aħħar preparamenti tal-kostum tagħhom. Mod ġenerali għal Halloween hemm żewġ tipi ta' kostumi li jintlibsu jew il-kostum li jkun magħmul tal-biża biex jippersonifika xi ħaġa jew xi karattru tal-biża jew inkella hemm dawk li jħobbu jilbsu kostum li jkun jippersonifika xi personaġġ prominenti jew personaġġ popolari. Int mill ma tibta persuna inti l-kostum li ħatilbes dan il-weekend kif inhu magħmul, l-importanti li dejjem tkun kreattiv u l-importanti li dejjem tieħu gost. Insomma nawgurawlkom il-weekend ta' Halloween it-tajjeb. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistieden tiegħi tal-lejla li biex jikkrea kostum għal Halloween żgur li m'għandu l-ebda diffikultax. Fil-fatt huwa artist u diżinjatur. Nilqa' miegħi lil James Demek. Hello James, kif int? All right, Owen. Jiena tajjeb ħafna, grazzi tal-aċċettajt l-istedina. Grazzi Tista' lilek. takkomoda ruħek. Il-weekend it-tajjeb. Dal-weekend James tinsiex għada trid tiddawwar is-sija. Iva. Norqdu sija żejda. Norqdu sija żejda, wara tant aħjar. Imma mbagħad jibda jidlam kmieni, għalha. Ma jimpurtax, nippreferi. James, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? James Demek, James Demek. Data ta' twelid? 26 ta' Novembru. Is-sena titkun tafa wkoll. Fidejk. 1974. 1974, dal-waqt immatura sena. Ekku. Fejn inti imwieled, James? San Ġiljan, San Ġiljan, residenti, Birkirkara. Birkirkara, professjonist, professjoni, Disinjatur. dizinjatur. James, l-aħħar li kont bil-qeda fuq da s-sofan kien Diċembru 2017, 5 snin ilu. 5 snin ilu. U konna tkellimna fuq libsa li dak iż-żmien kont krejajt li kienet magħmula mill-Landa. Mill-lotjien Dikki. mill-lotjin tal-bottijiet. Eżatt, u mill-widnejn dik li Eżatt. ovvjament kont tista' tiftaħ bihom, minn dak iż-żmien law komplejt tikkrea u krejajt ħafna kreazzjonijiet li ħallew ħafna nies bla kliem. Iva, kien żmien sabiħ u kont sorpris li ntlaqa daqshekk tajjeb, u ovvjament bil-feedback li kelli mant in-nies kelli l-kuraġġ li nkompli għaddej u żviluppajt imbagħad kien hemm daqsxejn ta' slow motion minħabba l-pandemija bħal kulħadd u issa rġajna bdejna nirrankaw. Qabel il-pandemija mort Ruma tippreżenta kollezzjoni magħmula minn materjal riċiklat. Ekku, għax ovvjament il-sustainability, is-sostenibilità fil-fashion kienet hija xi ħaġa l-qalbi ħafna, bdejt biha, nixtieq inkompli biha u kull materjal li nipprova napplika fil-kreazzjonijiet tiegħi huwa dejjem xi ħaġa li hija jew sostenibbli jew riċiklata. Fil-fatt Ruma mort bi prodott ġdid għax kulħadd beda jgħidli meta bdejt nagħmel mhux kostumi huma l-ilbiesi tal-karti ħassra li dawn ma tistax tilbishom u għat ħan iċ-challenge li l-nifsi u nara kir nexxilix nagħmel dak li għamilt bil-karta naqilbu fid-drab li huma dejjem it-tiwi tal-karti, it-tiwi, il-folds. U irnexxieli, il-fatt hawnhekk qegħdin naraw il-promo li għamilna biex tellajna magħna Ruma u dak huwa drab li huwa magħmul minn flixken tal-ilma. Huma l-flixken tal-ilma li aħna nirreċiklaw. James, Ruma kulħadd baqa' impressjonat bil-fatt li x-xogħol kollu tiegħek huwa kollu xogħol magħmul bl-idej. Xogħol magħmul bl-idej. Kif jirnexxielek liema teknika tuża biex tikkrea dan it-tiwi u drab jinżamm?
Fil-verità, fuq id-drab hija daqsxejn iktar komplikata l-affari, però l-oriġini hija dejjem il-karta, jiġifieri jien li nagħmel dik li għandek fidek li hija magħmula mid-drab. Id-drab ovvjament nerġgħu nfakru li l-fatt li huwa magħmul minn plastik poliester, allura bisħana l-plastik jieħu l-forma. U jieqpa' f'din il-forma, żomm it-teorja. Imma biex jieħu dik il-forma, l-ewwel li nagħmel hija dik l-istess forma rrid nagħmilha għal darbtej bil-karti, iddaħħal id-drab bejnietu, kull fejn hemm it-tinja trid iżomma paper clip jew b'xi labbra b'xi ħaġa, issaħnu, trid tesperimenta sakemm issib it-temperatura adattata li jżomm u ma jaħraqx. Tkesħu b'mod mhux f'daqqa, ma jiġifieri tħallih jiksaħ waħdu, għandek proċess, jiġifieri għandek proċess daqsxejn tedjanti fil-verità x'hemm ħin li trid tistenna. U minħabba li jiena dak kollu xogħol manwali mhuwiex xogħol ta' makkinarju ta' ġo fabbrika, jiġifieri huwa xogħol magħmul mid-dar, il-kobor ta' kull tinja għandha limitu, jisa qed tagħmel dix imqarrun, jiġifieri dak id-daqs l-ikbar li nista' nagħmel. Li tista' tagħmel? Ovvjament dak irid jiġi nkullat u mbagħad waħda mal-oħra, jew meħjut waħda mal-oħra. James, kif trasportajt dawn il-biesi minn Malta r-Ruma? Għax ovvjament ma tistax tawwiġhom, ma tistax tfihom ġo bagalja. Fil-fatt kienet il-fatt tad-drab huwa ħafna iktar flessibbli mill-karti. Il-biża tiegħi dejjem tkun meta nagħmel xi ħaġa bil-karti, dik tiġi kreata b'mod qisu artist qed jagħmel skultura u hija daqsxejn iktar ikkumplikata biex wieħed jivvjaġġa biha. Però id-drab, ġifieri dik li kont qed miżbidejk, dik hija tinja li jien għamilt 3 snin ilu u baqgħet. U żammet. U taffeċ u niġri biha fil-karozza mmur fi promos u hekk, jiġifieri. Però xorta kienet esperjenza ġdida u esperjenza ġdida mhux tas-safar, esperjenza ġdida li ħan nittravilja, ħan nivvjaġġa bl-affarijiet. Ma kontx għadnina fir-reaction bdejt nibża li jekk fil-kaxxa jiċċaqalqu, fl-arjoplan jiċċaqalqu u jieħdu l-forma ħażin, immur niftaħu ħansib it-tinja. Kont laki biżżejjed li it-tinja żammet ħafna iktar milli kont qed nistenna. Still, ma kienx faċli, jiġifieri kelli kaxxa kbira, minn rani l-airport b'din il-kaxxa kbira, forsi daħaq xi tnejn ukoll minn warajja. L-airport ta' Ruma mhux qiegħed fiċ-ċentru, kellek tinżel minn Fiumicino ċ-ċentru. Kienet biċċa xogħol iebsa. Eżatt, flok taxi crate van, jiġifieri kienet daqsxejn iktar ikkomplikata. James, jekk nitkellmu dwar il-bidu tas-sajf li għadda fil-Malta Fashion Week, kulħadd baqa' impressjonat bil-kollezzjoni li ppreżentajt. Kemm il-libsa krejajt? Mekkelna 12 libsa. Kollha tal-karti? Kollha jew bil-karti jew inkella skoprejt materjal ġdid dejjem li huwa magħmul minn karti reċiklati. Jiġifieri li aħna ntuħ jien inħobb dejjem nuża dak il-materjal li għandu ħajja ġdida sewwa, jiġifieri kultant aħna dak li nitfgħu fil-borża l-bajda laqas nafu x'qed isir minnu. Jiġifieri kif mill-fliexken tal-ilma skoprejt dak il-materjal tad-drab tal-poliester, u mbagħad skoprejt ukoll li dawk il-basktijiet li llum qed isiru ħafna popolari la darba din naqtaw il-plastik li jissejħu paper cotton, basktijiet li tieħu man tal-grocer li jkollhom il-prints fuqhom il-branding u hekk, dak huwa magħmul minn karta reċiklata fil-verità. Issa bħal dak isir il-paper cord li huwa tip ta' ħabel magħmul minn karti wkoll li jintuża ħafna fejn ma jidirx fil-sufanijiet, fil-cushions, ġifieri, fit-tapezzerija. U xtaqt dan il-materjal noħorġu fil-beraħ, ħadd asħaq dejjem moħbi u applikajtu mal-karti wkoll, jiġifieri semmejta Paper Crazy, il-collection, għax trid tkun daqsxejn crazy għax iż-żmien kien qasir minħabba l-pandemija kien għadu ħadd ma jaf eżatt sa jiġri, allura iż-żmien kien relattivament żgħir għal 12 libsa u fejn jidħlu, għamilt kollox fejn jidħol il-karti bażikament. Il-kurżità tiegħi li ovvjament l huma l-bies illa darba krejajthom mbagħad iridu jintlibsu. X'kienet ir-reazzjoni tal-modelli meta libsu l-ħwejjeġ, kienu komdi ma tantx x'kienet ir-reazzjoni tagħhom? Kif in-nies jistgħu jaraw mill-filmati li hemm għaddejjin, il-modelli kienu happy ħafna, kienu komdi bihom. Ovvjament issa mid-differenza minn meta ntqajna l-aħħar trabbej daqsxejn iktar esperjenza, allura sirt naf x'inhuma il-modi kif inti tagħmel il-libsa għax wieħed ma jirrealizzax li jiena qabel ma nibni bil-karta, jiena xorta nkun fassalt il-base li huwa magħmul mill-paper cotton, jiġifieri jew inkella nuża l-patterns li nagħmlu bil-karti
u nagħmluhom moto manjera li jiċċaqalqu skont il-figura tal-persuna, kemm tan-nisa u kemm tal-irġiel għax dis-sena kellna anke Biex ovvjament ikunu jistgħu jintlibsu jkunu jistgħu jiċċaqalqu bihom. United Colors of Benetton. James, laqja tawek ma nistgħux ma nitkellmux fuq Nikita. Tajb li ngħidu li Nikita huwa żiemel ta' James li salva. Kemm ilha għandek issa James? Nikita ilandi 13 sena, kważi 14, u issa jieħa tagħlaq 15 sena, għalqithom il-15 mela, tagħlaq 16 issa t-tnejn. Tajb li ngħidu James huwa milla ferm il-kbar. James, ikollok kemm ikollok x'tagħmel u jkollok kemm ikollok stress, bil-forsi ssib ħin biex tmur tara l-Nikita kuljum. Nikita mhux tara trid, Nikita u l-ħbib tagħha x'hemm annimali oħra magħha huwa commitment kbir u l-ħin li trid tmur huwa sakru. Bażikament dak kollu li semmejt jiġifieri fil-fashion u hekk xorta idur mal-ħin li jiena rrid niddedika lilhom għax annimal trid tieħu ħsiebu. Però fir-realtà, James, għalkemm tkun qiegħed Tizvija naqam ir-rutina tiegħek, kont mort qatta naqra ħin ħdejhom ovvjament tgħinhom jiċċaqalqu sabiex ovvjament tgħinhom jieklu wkoll. Naddaf ikel kollox ovvjament. Fir-realtà imma naħseb jiswik ukoll naqra ta' ġejta xtaqta naqra mill-istress u mill-ġen tal-ġurnata. Tapprezza iktar kemm hu sabiħ il-ħin li tkun qiegħed hemmhekk. U tixtieq li jkollok iktar minnu. Nixtieq li jkolli iktar minnu fil-verità għax naf li kultant huma jbatu miegħi meta jien inkun stressjat u li ħin ikun limitat. Ħammur xorta, imma ovvjament tagħmel bżonnijiet u mhux dejjem ikollok ħin biżżejjed biex tqatta il-quality time ngħidlu jiena. Però xorta jiġri x'jiġri, priority hija li immur hemmhekk. James, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u taqsam l-esperjenzi tiegħek magħna. Għal darb'oħra nerġa' ngħidlek proset u nżalek il-kappell ta' kemm bil-kreazzjonijiet tiegħek u bil-kreattività tiegħek irnexxielek tagħmel kreazzjonijiet hekk interessanti. Għandi ftit rigali żgħar biex ngħidlek grazzi u nuri l-apprezzament tal-li kont qiegħed magħna hawnhekk. Fil-fatt ħanibgħatuk minn hawnhekk naqra tomit tajbin grazzi għal yogiti. Fil-fatt għandek verżjonijiet differenti ta' yogi li tista' tippreparahom kemm fil-verżjoni klassika bil-misħun jew nkella wkoll fil-verżjoni sajfija li jkun iktar kiesaħ b'ingredjenti naturali, kif ukoll grazzi għal-kun għalik għandna numru ta' ingredienti li tista' tkombinhom mal-ingredienti favoriti tiegħek biex żgur tikkrea dik it-toma perfetta. Ovvjament naqra jnuna fil-kċina biex ikollok tomiet uniċi. Grazzi ħafna għall-komplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ħanejdilkom biex teqgħu hemmhekk għax minn hawn ftit ieħor ħanilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda. Iċ-ċans tagħkom li terbħu l-flus cash. Però qabel inħallikom nixtieq ngħidilkom li l-ġimgħa d-dieħla ħanniżvelawlkom id-dettalji kollha dwar kompetizzjoni ġdida li għanna likom flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma. Intom ħatkunu qegħdin fiċ-ċans li grazzi għal Ommi Ma toħorġu rebbieħa jekk tipparteċipaw f'kompetizzjoni li ħajkonna għaddejja u d-dettalji kollha ħantuhomkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi għas Sopop Friski Ommi Ma. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, ħankunu magħkom minn hawn ftit ieħor bil-logħba tagħna kontra 30 sekonda. Kreati b'mod speċjali għal ġisem maskili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molika Premium Men's Pants, kreati biex ma jinħassux u ma jagħtux fil-għajn. Joffru protezzjoni fejn l-aktar li għandhom bżonn l-irġiel u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibhom ukoll fil-forma ta' pouches u V-shaped pads. Il-Molika Premium Men's Pants jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvhom. Visit Orienta's End of Summer Massive Mega Sale into Ali and Gozo between the 21st October and 11th November. Excellent discounts on kitchens, bedrooms, sofas, living and dining furniture, textiles, giftware and much more. Open all day, during weekends too. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-sajf, is-soppa bnina Ommi Ma dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. The most dramatic story of the season plays in the Champions League final.
the stress of the game. Visit our showroom in Hal Omi. L-uġieħ, dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ, fejn xejn ma jaħdem, Solpadeine Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadeine huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx bl-użu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-30 biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Wasal il-ħin biex nilagħbu l-logħba tagħna, wasal il-ħin biex intom terbħu l-flus cash. Ħanilagħbu kontra 30 sekonda. Il-jackpot ta' kontra 30 sekonda li writna mill-ġranet li għaddu għandu valur ta' 485 euro. X'ser jiġri l-lejla? Ħajintrebaħ jew ħajqpa' hawnhekk? Qed idoq it-telefon hemm xi ħadd lest biex jilgħab miegħi minn hawn ftit ieħor. Ħanaraw minn hemm is-sera tat-tajba. Hello, Raxana. Raxana, liema set ta' domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Is-set numru 5. Is-set numru 5 bl-għażla tiegħek. U bis-set numru 5 l-jackpot ser imur lura 15 euro biex inżilna l-470 euro. Infakkarkom malajr li tridu tirreġistraw il-partiċipazzjoni tagħkom f'kontra 30 sekonda, tridu tibatu SMS fuq numru 50 612100. Il-30 sekonda tiegħek ħajitilqu issa. Awguri. Il-birra Guinness toriġina mill-Irlanda jew mill-Iskozja? Ireland. Proset. L-annimali li waqqa l-leva fid-dnub jibda blesse. Proset. Il-bajja ta' San George tagħmel mal-liema lokalità Maltija. San Ġrijan. Proset. Naqqas tużana minn 15. Ħażina, l-komiku James Corden huwa ta' nazzjonalità Ingliża, veru jew falsa? Veru. Proset. Dan it-torri jinsab Franza u għal naqra risposta waħda ħażina jekk minn 15 naħet użana jifdal 3 u mhux 2. L-eċitament u l-pressjoni tal-ħin kultant jagħmel naqra effett ħażin fuq il-kalkolazzjonijiet u fuq ir-risposti kif għandhom jaslu. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla ħa nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada, tinsewx inkunu magħkom qabel l-aħbarijiet tas-7:30 nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd. Qabel inħallikom infakkarkom li dawn huma l-aħħar ġranet fejn intom tistgħu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna dejja flimkien ma' United Colors of Benetton li hija mirata għat-telespettaturi żgħar ta' Prime Time. Nixtiequ narawhom bl-uniformi. Ibatuli ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook ownbonici.tv u dawk ir-ritratti li sottomettu jistgħu joħorġukom rebbieħa. Tistgħu terbħu back to school items bħal huma backpack, fliexkun tal-ilma, barzakka, fadal biss ftit ġranet biex tipparteċipaw. Aħna United Colors of Benetton nirringrazzjawkom tas-sottomissjonijiet tagħkom. Jien nawguralkom is-sera tat-tajba u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine Soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.